Ftit aktar minn mid-ġurnata l-bogħod mill-bidu tal-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa tħabbru d-dati tal-avvenimenti sportivi ta' dawn il-logħob flimkien mal-faċilitajiet fejn se jkunu qed isiru. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ħabbar kif pajjiżna se jkollu 250 atleta jirrappreżentaw il-Malta u fid-29 ta' Mejju jumejn wara li jaslu d-delegazzjonijiet barranin jiftħu uffiċjalment il-kompetizzjonijiet. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar spjega li f'dawn l-aħħar snin il-gvern kien strumentali biex pajjiżna jkun jista' jospita dawn il-logħob. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Isport Clifton Grima stqar li f'dawn l-avvenimenti se jkunu qed jintużaw faċilitajiet tal-ogħla kwalità u li permezz ta' dawn il-logħob it-tfal u żgħażagħ se jkollhom opportunità oħra sabiex jikbru fl-isport u japprezzawh. Huwa stqar li bħal bosta Maltin u Awċini il-ħolma tiegħu hija li jara Maltin jieħdu dak li ħaqhom fuq il-podium tar-rebbieħa u awgura l-aqwa riżultati lill-atleti Maltin u Awċin kollha. Ma' One News il-Ministru Grima tkellem dwar il-ħidma bl-wafqien li saret sabiex dawn il-logħob jittellgħu bl-aktar mod professjonali. Bħala pajjiż poġġejna il-Gvern, il-Kumitat Olimpiku Malti, anke Sport Malta dak iż-żmien sabiex propju naraw li nkunu kapaċi norganizzaw dawn il-logħob propju u dawn il-logħob ikunu suċċess. Sar investiment f'dak li hija infrastruttura sportiva 20 ta' miljuni hemmhekk li ġew investiti fl-isportivi tagħna, sar investiment f'dak li huma l-assoċjazzjonijiet li ħajkunu qed jirrappreżentaw il-pajjiżna fl-10 dixxilpini differenti kif ukoll ftehim tawwali li itul fi żmien mal-Kumitat Olimpiku Malti.